Merba jina Sara, il-lum ser naqra il-praspar ta' orsettu, il-bostru tal baħar Miktub min Sara Abela, il ta' Matt Stroud. Kina wissu, u kienet tetta mal ħafna sħana. Orsettu kien sejer jixtri ġelat mil van ta' Frida l-Fenka, biex jifriskaftit. Dan il van kien kbiru sabiħ, l-annimali tal-villaċ kienu jisibuħ dejjem il-bahar fiġranet sħan pal-dawn. Taċ tridu l-ġelator settu, staqsitu Frida l-fenka. Mela, bedaw, u jħeddu ċikkulata iħur tal-vanilla u iħur tal-frawli u kol, jek Il-marelli, kolla li dawn staċbit l-fenka. U mela, taċsip li man nizzilomx, tider li jors, kemmin torzak iq. Grazzi, Frid, weġiba jħeġiba, daqs li kiku jimporta tam li l-om daqxie jinaħsel fil wiċċ kol? U kol, staġ staġbet Frida, mela le? Meta orsettu settu telaq kontent bit leġġela tijaw, bom! Beppa l-baqra baqa d ġo ġofiħ u għeħlu l ġelati kolla fuqu. Fuqa u mal art Ara fejn intmiex ja Beppa? Għajja torsettu. Beppa n-fesċet tibki. Maġara xejn, maġara xejn, għalila. Peppa wafqed tibki u għal ġejt n-nġri għaxħat qata. Ġġara mela, rajt mostru, kont ed-danomu mostru tal-bahar qabad li Or Orsettu fqalbu bada jithqab Mostru, mostru tal-bahar, dawk laffarijiet ma jesistux. Isa, tibżax, għal issa issaħalli fideja, narajien danx mostru. Peppa l-baqra d u uħaditu fil-post fejkin qabad għal-mostru. Emmek! Beppa puntat l lejn ruqa fil-bahar. ħat ma kienet jom dik innaħa? Ursetto marjom, fejn ippunta puntaqt lu Beppa l-baqra. Beppa, baqat trijed bil-bisa fuq il-ramel? Issa nurja kif ma lebda mostru, għal bejnu bejruħu. Izzdaf daqqa wahda. Bijad bil-bisa. ħas xieħħaġa ħaġa tiċbidlu siħu. Bil-qata, t-laq jom jidġri għal fuq il-ramel. Xġara? Ajted beppan bikma. Xxen, xxen, għide por settu. biex bix nirrila s għax qabad nibu Sibtu l-mostru, or settu tħassib. Le, maraj txen stramp. Xħat lissa? Et nara, għidġibawu, għidġibbet il-mostat puntati ta taħtim niħru. Ral is-senjura ronfla fl-qattusa ħierġa fuq id-dajsa tagħha u ġietu ideha. Ej, qajet lis-sinjura. Jimporta nistaqsik ta' li pjaċir żgħir? Is-senjura beżet minnu? Xie trid staqsiu. Għandi bżonn niċċekkja xi fil-baħar għax beppa l-baqra għalet li rat monstru. m monstru wersqet il-qattuża mbeżża. Nista nitla fuq id-dajsa tijak għalli nare jekk uġveru jatem jekk joġbok. Itla, imma d-dumx, min nisġi jam jak. Ronfla l-qattusa nizlet min fuq id-dajsa u għarset tela fuqa u u bada fi fil-direzzjoni li kienet għallu beppa. ċin wasal fil-ruqa u għarset tuqa fil-dajsa. nizzel jineħ l-sfel ma wċċ l-ilma. Mma seta jara xejn. Komplaj nizzel rasu l-sfel. L-sfel. L-sfel sama xplax u għalġu l-bahar rasu Taht l ispel Taħt l-bahar seta l-ħaxix mal, mal lawn, l u raċa ħaġa stramba. Għann ma il żajr bit min saħajn. Xġġijt ta' melawn staqsitu l-qarnita. Ma nistax nurqot ftit fil-paċi? Hor nħasat u skanta għat ma kien ra' Inti l mostru tal-bahar staqsija hor settu. Kont l-ekxien? għajtet u l-qarnita, ħadet għalija, mur, itlaq l-em, u sefet l-linka sewda f-witxu. settu tela l-ura f wiċċu kien fahma faħma. Beppa l-baqra u ronfla l-qattusa, rawħ min fuq il-ramla, għajtu, mostru! Tel u jidġru kem jifilhu, ur settu mar bid dajsa l-ura lejn il-ramel, konfus. Kul min kien fuq il-ramel, tela jiġri werwer, settu beza, għaxra li l kulħat jġri, xkien ġara, tila jidġri għara jamur u u kol. Kullum kien kien bax, kien atfa bis frida l-fenka, fil-vanta l-ġelati. Ehm, <rear> xandek ma witċa settu staqsietu bid daħqa frida, jisek monstru. settu nduna <Gregory and> xkien ġara, għazbuħ kien <XP> il-mostru, daħa bil qalb ma frida, u reġa xtara <Bradley> t ġelati. Din id-darba kien <Despite��> għal-qalbu, <rehearsal> kilom kolla f'nifs fuq il-ramla vojta. ħat ma kienem biex jirġaj telfu? Aj, ma xħajja din.